Il-Kamra għan negozi zaru medji sosniet li l-maġoranza tan negozi jemnu li l-andament tal beħta ta' zmin il-milizja jkun ħjar min ta' sana l-ohra. Dan għalitu fis-fond ta' studio li wet fost il-negozi li għaraw kolki kif ix-xar xartu novembru kien wet pozittif għal-bejja tal-ħujnet. Il-Kamra għan negozi zaru medji notant li bosta negozi raw andament pozittif matul li xar kollu flok fil-jum Black Friday li din is sana ġiet fis 26 ta' novembru. fil bosta negozi offerti u propju ta' Black Friday u għalek dan il-fatta me l-xar kollu pozittiv flok ġurnata waħda. Dan parti li ġeww evitat il-kjuwijiet u li nġemaw il-ġemat f'kontest l importanza ta' zamma ta' distanza soċjali minn ħabba l-imxija. Il-kamra n negozzi zaru medi għalet li bħala medja, in negozi li marru aħjar fi Black Friday ta' din is-sena għabbel ma' l oħra żdiedet bi 30%. Imbagġi spiegat li l-bicċa kbira ta' n-negozi li fi Black Friday ta' din is-sena, kienu negozi assoċjati ma' dan il-jum u jbijaw għaffarit affarijiet essenzjali u mhux prodotti l fi Black Friday. Fi stqarrija l-kap eżekuttiv tal-Kamra Negozji Żaru Medi Abigail Mamo sostnit li dawn iċ-ċifri ħallu sens ta' ottimiżmu għal bieħ minn il-miliet, iżda sostnit li jeħtieġ li n-negozji jibdu jirkupraw iżjed malajr mid-daqqa tal-pandemija. Intqal l inqas negozji għażlu li ma jparteċupawx fi Black Friday.